Il-lejla tajba l-kulħadd peress li ftit il-maltemp u hekk l-net nifirħulkom li qegħdinaw, imma kemm tistgħu imlew in-nofs hawnhekk partikolarment dawk li ġejjin issa ibqgħu telejn hekk sewwa. Sintendi isfel tridu tirreġistraw l-ismijiet ta' hemm il-membri tal-Azzjoni Kattolika u dawk li qegħdin fil-ġnub kemm jista' jkun ninġabru hawnhekk fin-nofs. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu, amen. Ġesu nirringrazzjawk li ġbartna hawnhekk. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Irroddulek ħajra d-don tal-ħajja. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Irroddulek ħajra l-dak kollu li qiegħed tagħmel magħna. L-aktar li llum qrib il-Gandlora ġejna biex nippreżentaw il-lulidna. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Araw li jkollkom ix-xema tixel ħdejkom. Ekku kif qedtilkom kemm jista' jkun nimlew il-parti tan-nofs. Il-pati tajba. Inġbarna f'dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu biex flimkien ma' dillom tas-sema l-ewwel u qabel kollox nirringrazzjaw lill-Alla għal dawn it-trabi u t-tfal li huma xhieda ħajja ta' imħabbtu lejn il-familja tagħna u tagħkom. Permezz tas-sagrament tal-Magħmudija huma ġew ikkonsagrati lilu u għalhekk huma uliedu. Bil-preżentazzjoni ta' tfal lil Madonna, aħna se npoġġu lil dawn it-tfal taħt il-protezzjoni materna tagħha biex hija żżomm ħarsita fuqhom u tħarishom minn kull deni kemm tar-ruħ u kemm tal-ġisem. Inqumu bil-wifqa biex flimkien maċ-ċelebrant nuru turija li aħna lesti li nilqgħu il-kelma ta' Kristu li huwa jwasslilna biex fuqha nibnu il-ħajja tagħna. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-ħnina tal-Missier
is-sliem tal-mulej tagħna Ġesu Kristu u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Maħbubin ħuti, din il-festa għal-familja tagħkom inħallu l-ħsieb tagħna idur lejn il-Verġni Marija Om tal-ħniena. Ħatkun il-ħarsa tagħha ta' Om li jisseħibna tul ħajjitna biex il-kol kemm aħna nistgħu niskopru mill-ġdid il-ferħ tal-imħabba ta' Alla. Taħt il-ħarsa materna tal-Madonna ta' Pinu nafdaw l-tfal u l-familji tagħna sabiex tkun li tressaqna lejn bina Ġesu li fih kull familja issib is-serħan u l-paċi tal-imħabba tal-Missier. Nirringrazzjaw lil Alla għad-don tal-ħajja u npoġġu lil uridna fih dan din Omna tas-sema sabiex kif hi ħadet ħsieb l-iben ta' Alla li fġufa sar bniedem bħalna, hekk ukoll uridna jikbru fil-għoża tal-imħabba tiegħu bi Kristu Sidna. Amen. Se nġeddu issa il-wedjiet tal-Magħmudija u għalhekk nibqgħu bil-wifqa biex iċ-ċelebrant jgħaddi f'nofsna u jroxx fuqna lil Manbirek li jfakkarna fl-ilma tal-Magħmudija u nagħmlu s-sinjal tas-salib. Permezz tal-Magħmudija aħna nieħdu sehem fil-misteru tal-Għid ta' Kristu. Inġeddu mela il-wedijiet tal-Magħmudija u mill-ġdid niġdu lix-Xitan biex inkomplu nikbru fil-fidi tagħna u nimxu wara Kristu fil-Knisja tiegħu. Għall-ewwel domandi inwieġbu iva niċħad. Tiġdu l-idnub biex tgħixu fil-ħelsien ta' Wlied Alla. Iva niċħad. Tiġdu l-qerq tal-ħażen biex id-dnub ma jaħkimx fuqkom. Iva niċħad. Tiġdu lix-Xitan li anqal u ħajjar għad-dnub. Iva niċħad. Għal-mistoqsijiet li ġejjin inwieġbu iva nemmen. Temnu intom falla l-Missier jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Iva nemmen. Temnu f'Ġesu Kristu ibnu l-waħdini u Sidna li twilet Marija Verġni bata u miet u difnuh għam minn bejn imwiet u qiegħed fil-lemin tal-Missier. Iva nemmen. Temnu fl-Ispirtu Santu fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-qaddisin, fil-maħfra tad-dnubiet, fil-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. Iva nemmen. U Alla li jista' kollox, Missier Sidna Ġesu Kristu li nissilna mill-ġdid bl-ilma u l-Ispirtu Santu u tagħna wkoll il-maħfra tad-dnubietna, iħarisna bil-grazzja tiegħu Ġesu Kristu Sidna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Gloria, alleluia, cola, mi entità
noqogħdu bil-qiegħda biex flimkien niftħu qalbna beraħ biex bħal Verġni Marija nkunu kapaċi nisimgħu u nilqgħu il-kelma ta' Alla, kelma li issa se titwassal lilna. L-ewwel qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Romani. Ħuti, ma tafux li aħna lkoll li tammidna fi Kristu Ġesu tammidna fil-mewt tiegħu, intfinna miegħu fil-mewt permezz tal-magħmudija sabiex kif Kristu kien imqajjem mill-imwiet permezz tal-qawwa glorjuża tal-Missier, hekk aħna ngħixu ħajja ġdida. Jekk aħna sirna ħaġa waħda miegħu f'mewt tixbaħ il-tiegħu, hekk ninaqdu miegħu fil-qawmin tiegħu mill-mewt. Dan nafu li l-bniedem il-qadim tagħna issallab miegħu biex jinqered dan il-ġisem ta' dnub, sabiex ma nkunux aktar il-sira ta' dnub. Min imut jeħles mid-dnub. Jekk aħna mitna ma' Kristu, nemmnu wkoll li qed ngħixu ma' Kristu, nafu li Kristu qam mill-imwiet u ma jmutx aktar. Il-mewt ma għandix taħkem fuqu. U li miet mid-darba l-dejjem għad-dnub, u issa li qiegħed jgħix għal Alla. Hekk ukoll intom għandkom tqisu lilkom infuskom mejtin għad-dnub, iżda ħajjin għal Alla fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjali ngħidu flimkien, is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi. Għaxu xeħet għajneħ fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Ngħidu flimkien, Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Iva, min issa l-qudiem kull nisel li sejjaħ li jinja. Għax is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddisu l-isem tiegħu. Ngħidu flimkien, Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Il-nina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa ta' driegħu xeret il-dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Ngħidu flimkien, is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Niżżel is-Setana minn fuq it-tron tagħhom u għolla ċkejknin. Mela b'kull ġid il-minu bil-ġuħ u l-onja bagħthom il-barra b'xejn. Ngħidu flimkien, is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Ħassieb Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu. Bħalma wiegħed il-missirijietna bris Abram u nislu għal dejjem. Ngħidu flimkien, Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Alleluja. Dawl biex idawwa l-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Meta l-ilhom iż-żmien għat-tisfija tagħhom skont il-liġi ta' Muse, ħadu lil Ġesu f'Ġerusalemm biex jippreżentawh lill-mulej, bħalma hu miktub fil-liġi tal-mulej. Kull tifel li jitwielet l-ewwel wieħed jiġi konsagrat lill-mulej. U biex joffru b'sagrifiċċju parga miem jew żewġ bxieċen, kif jingħad fil-liġi tal-mulej. Kien hemm f'Ġerusalemm raġel jismu Xmun. Dan kien raġel ġustu tajjeb li kien jistenna il-faraġ ta' Iżrael u l-Ispiritu Santu kien fuqu. U kien imnebbaħ mill-Ispiritu Santu li ma kien se jara l-mewt qabel ma jara lil Kristu tal-mulej. Ġie mela fit-tempju imqanqal mill-Ispiritu u x'ħin il-ġenituri jġibu lit-tarbija Ġesu biex jagħmlulu dak li kienet trid il-liġi,
u ħadu fuq dirajh bierek lill-Alla u qal: issa si tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fi sliem skont kelmtek, għaliex għajnejja jaraw is-salvazzjoni tiegħek li jien tħejjejt għall-popli kollha. Dawl biex idawwal il-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Missieru ommu baqgħu mistaġba b'dak li kien qiegħed jingħad fuqu. Xmun berikom u qal lil Marija ommu: ara dan se jġib il-waqa' u l-qawmien ta' ħafna f'Iżrael. Se jkun sinjal li jmeruh. U intu wkoll min-naħa tiegħek sejf jinfidlek ruħek, ħalli jinkixfu l-ħsibijiet moħbija ta' ħafna. Meta temmew kull ma kellhom jagħmlu skont il-liġi tal-mulej, reġgħu lura lejn il-Galilija fil-belt tagħhom Nażaret. U t-tifel baqa' jikber u jitqawwa u jimtela bil-erf u l-grazzja ta' Alla kienet fuqu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. It-tarbija għandha diversi modi kif tikkomunika. It-trabi kultant jagħmlu bikja, kultant karba, kultant twerżieqa. Imbagħad ftit ftit ikun hemm ukoll mumenti fejn jibdew igewdbu xi ħaġa bħal donhom iridu jkellmuk. U ħaġa sabiħa kif intom il-ġenituri li tkunu tant qrib tat-tarbija jirnexxielkom taqraw dan il-mod ta' kif dawn it-trabi jikkomunikaw. U kieku llejla kellna nippruvaw nifhmu ftit x'jgħidulna dawn it-trabi meta jagħmlu ħsejjes bħal meta jibku, jagħmlu karba, iwersqu jew inkella bħal donhom iridu jgħidu xi ħaġa. Bla dubju meta jagħmlu xi ħoss, l-om mod speċjali tinduna li wasal ħin l-ikel. Mela t-tarbija tkun qed tgħidlek agħtini niekol, tani l-ġuħ, agħtini l-ikel materjali ħalli nkun nista' nikber. Ikun hemm mumenti fejn dawk il-sejjes tat-tarbija jfissru agħtini nixrob, tani l-aċċ, isqini. Ikun hemm mumenti fejn jirnexxielkom intom il-ġenituri tarfu li dik il-bikja tat-tarbija mhijiex sempliċement sejħa għax wasal ħin l-ikel jew ħin ix-xorb, imma għaliex hemm l-uġieħ. U t-tarbija bħal donna qed tgħidlek ara ftit x'uġieħ għandi, neħħili l-uġieħ li għandi. Tindunaw intom il-ġenituri meta jkun hemm momenti fejn dawn it-trabi l-ħost jagħmlu jkunu qed jgħidulek oqgħod ma' ġenbi. X'intersaq lejn it-tarbija, t-tarbija tieqaf tibki, kif titbiet minnha terġa' tibda tibki. Għaliex? Għax it-tarbija tkun trid min joqgħod ma' ġenba. It-trabi tagħkom ikun hemm momenti fejn l-ħsejjes li jagħmlu tibda tirraġuna u tgħid imma di t-tarbija għaddi kemm tmajta, għaddi kemm sqejta, għaddi kemm naddafta. X'onqosha? Tkun tridek toqgħod tilab magħha. Għax il-logħob ma' tfal, ma' trabi mhuwiex modija ta' żmien, imma huwa mezz kif tissaħħaħ dik ir-rabta tal-ulied mal-ġenituri u tal-ġenituri mal-ulied. U ma' dawk il-momenti fejn meta nilabu mażar nkunu qed ngħinuhom jiżviluppaw il-ħiliet bażiċi tagħhom fl-iżvilupp uman tagħhom. Imma il-bikja ta' tarbija tista' tfisser ukoll xi ħaġa li tmur aktar lil hemm. Għallimni nitlob. Il-karba ta' dawn it-trabi li llum ressaqtu għal preżentazzjoni ikun hemm momenti fejn tfisser għallimni l-ewwel talb bażiku. Urini l-imħabba ta' Alla fil-mod kif int bħala ġenitur tħobb lill-ġenitur l-ieħor jew l-oħra. Il-lejla eżis hija mument ta' festa għall-familja kollha għaliex f'din iċ-ċelebrazzjoni fejn se tresqu lil dawn l-ulied
għal preżentazzjoni permezz tal-Madonna ta' Pinu huwa il-mument ta' radd il-ħajr. Tirringrazzjaw lil mulej għad-don tal-ħajja fejn il-mulej għażel il-familja tagħkom biex fija jitrawmu dawn iż-żgħar. U bħalma Marija u Giuseppi fil-Vanġelu li għadu kemm ġie wassallinna resqu lil Ġesu għal preżentazzjoni minn idejn Xmun is-saċerdot, ġest li se tagħmluh intom ukoll, ifisser li f'qalbkom lil mulej qed tgħidulu dan huwa r-rigal li qed tislifna u aħna rridu nitolbu l-protezzjoni tiegħek permezz ta' Marija ħalli dawn it-tfal jikbru f'saħħithom, jikbru bl-aħjar mod u jarfu tassew illi l-imħabba ta' Alla hija l-iktar ħaġa essenzjali fil-ħajja. Inresqu din it-talba tagħna ta' fidi u niftakru illi bħalma il-Madonna u San Giusepp lil Ġesu resquh fit-tempju għal preżentazzjoni ma waqfux hemm għaliex kif jgħidilna l-Evanġelista Luqa ta' kull sena imbagħad baqgħu jitilgħu fit-tempju biex jirringrazzjaw lil Alla, biex joffrulu rigal ta' radd il-ħajr u bil-preżenza tagħhom irresqu t-talba maġuna bejn dak li ngħidu bil-fom imma fuq kollox bl-esperjenzi tal-ħajja li ngħaddu minnhom. Fl-ebda mument diffiċli kemm hu diffiċli li tgħaddu minnhom eżiż ġenituri fit-trobbija ta' dawn l-ulijiet ma għandu jaqtanna qalbna, imma din it-talba ta' fidi tagħna hija mument qawwi li jinkoraġġina biex niftakru li f'din il-mixja maħniex weħidna. Hemm l-għajnuna ta' Alla li ma tiġix nieqsa. Sitna Marija li tieħu ħsiebna u tfittixna bħalma fittxet il-bina Ġesu u takkumpanjana fit-triq tal-ħajja. Imma l-mulej jieħu ħsiebna wkoll permezz ta' xulxin permezz tal-Knisja. U għalhekk illejla f'qalbna lil mulej nagħmlulu din it-talba ta' radd il-ħajr u nitolbuh biex mod speċjali lilkom il-ġenituri ikomplu jagħtikom id-den u l-għaqal ħalli tarfu dik il-bikja jew dik il-karba ta' dik it-tarbija tifhmuha u tagħtu dak li verament dawn iż-żgħar għandhom bżonn. Inqumu bil-wifqa biex flimkien ngħidu t-talba tal-preżentazzjoni. Nitolbukom tieħdu f'idejkom it-talba li tajnikom fil-bidu. Nitolbu flimkien maċ-ċelebrant. Insibu t-talba nsejgu flimkien fil-waqt li b'vuċi waħda nitolbu din it-talba sabiħa. Flimkien, imqazza Verġni Marija, Sultana tal-familja, ġejna llum f'dan is-santwarju tiegħek ta' Pinu biex impoġġu it-tfal tagħna, rigal ta' Alla lill-familja tagħna taħt il-ħarsien matern tiegħek. Om ta' Ġesu, ilqa il-taħt il-mant tal-ħniena tiegħek u ħarisom minn kull deni. Ħudhom int f'idejk u mexxihom fit-triq it-tajba biex jikbru fis-sempliċità, fl-innoċenza, fil-qawwa, fis-safa, f'saħħithom u fil-għena. Qaddisa ta' Alla, tron tal-għarf, aqlanna mingħand il-mulej il-grazzja li nagħtuhom trobbija nisranija hekk iseħħ fihom il-pjan kollu mħabba tal-Misier isiru jixbħu ta' kuljum lil Kristu u jgħixu imnebħa u jmexxija mill-Ispiritu Santu. Verġni Marija Om il-Knisja, ħajjiddi fihom id-dawl tal-Magħmudija biex minn xkunithom jifhmu u jibnu ħajjithom fuq l-Evanġelju
jiskopru il-valuri ta' sagrifiċċju, tal-istudju, ta' xogħol, tal-imħabba, tas-solidarjetà u jitalmu jaqsmu dak li kollhom ma' sħabhom u ma' ħbibhom, mal-foqra u mal-batuti. U Madonna ta' Pinu, aħna npoġġuhom taħt il-protezzjoni tiegħek biex ikomplu jikbru fil-grazzja u d-dimalla u l-bnedmin. U hekk jum wieħed il-Knisja tifraħ bil-virtujiet tagħhom, is-soċjetà tgawdi mill-impenn ċivili tagħhom. Qaddisa Marija, Om tal-ħajja, flimkien ma' Kristu msallab aħna ngħidulek, ara ulidek, huma tiegħek. Ġesu afdawhom fidejk, b'sentimenti ta' ringrazzjament u ta' fiduċja, nafdawhom illum fidejk. Kun għalihom Om, għallima u gwida, illum u dejjem. Amen. Nitolbu issa it-tlet Ave Marijiet fġeħ 3 ijiem il-ġisem ta' Marija dan fil-qabar. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla, itlob għalina bit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla, itlob għalina bit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla, itlob għalina bit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu. Imla mulej bl-Ispirtu ta' Kristu l-inna l-koll inġbarna f'darek biex immexxi dejjem kull emil tagħna u jdawwa l-triqat kollha tal-Knisja u li qaddes il-ħajja kollha tal-Verġni Marija ħajkompli jqaddes il-familji tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej. Nistgħu nersqu fil-lira hawnhekk fin-nofs fila waħda, tersqu l-ġenituri bit-tarbija tagħkom biex din l-okkażjoni nagħtukom diploma kif ukoll domna tal-okkażjoni.
ċelebrazzjoni qed tasal lejn it-tmiem. Issa min irid minnkom wara dik ix-xema li ġibtu magħkom tistgħu titilgħu fis-skiet hekk bit-trabi tagħkom fil-kappella. Tinsewx li hemm ġewwa l-kappellu post importanti u mal-preżentazzjoni tat-tarbija tat-trabi li għamilna tħallu x-xema f'riġlejn l-artar. Dik id-domna li jingħatat attenti biex ma tħalluwiex f'idejn iċkejknin tagħna. Grazzi. Nirringrazzjakom illi il-qajtu l-istedina minkejja t-temp ġejtu għal dan il-moment sabiħ ta' talb ta' fidi u ta' ringrazzjament. Mhux biss nawguralkom fil-familji tagħkom, imma is-saċerdot inżommukom ukoll fit-talb tagħna u nixtieq qabel inħallu l-moment ta' talb privat biex titlu fil-kappella nixtieq nwassal ukoll it-tislima u l-awgurju min-naħa tal-eċċellenza tiegħu l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma illi xtaq ħafna jkun preżenti magħna llejla ma kellu impenn ġewwa Malta. Bagħad iselli għalikom u wkoll min-naħa tiegħu iżomkom fit-talb tiegħu. Il-kumplament tas-serata tajba l kulħadd.